Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għalli l-kelma għalik li ntażet bħala tema tal-kampanja elettorali tiddefinixxi dak li hu l-Partit Nazzjonalista li qal se jkun hemm għal dawk li jixtiequ pajjiż isbaħ u mmexxi aħjar fejn ma tinħoloqx pressjoni fuq is-saħħa mentali u fejn is-serħan tal-moħħ ikun garantit. Dr. Grech qal li bil-maqlub l-slogan tal-Partit Laburista u prova li jgħid mod u jagħmel mod ieħor. Żied jgħid li fil-waqt li semma s-saħħa lil ħaddiem kulħadd jaf li l-Gvern sera is-saħħa tal-ħaddiem. Dwar l-inkjesta maġisterjali fuq Vitals u Stewart Healthcare, Dr. Grech qal li l-Gvern dejjem qal lill-Oppożizzjoni biex tħalli l-istituzzjonijiet jaħdmu u qal li issa li l-qrati lestgħu xogħolhom, il-Gvern infexx f'attakk biex jintimida l-istituzzjonijiet. Staqsa għaliex dan l-attakk lil maġistrat u l-qrati u staqsa jekk il-Gvern diġà jafx se jkun ir-riżultat tal-inkjesta. Kompla jgħid li Robert Abela u Joseph Muscat għamlu minn kollox biex il-poplu ma jieħux lura l-isptarijiet. Qal li kien bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista l-ewwel b'Simon Busuttil li beda jitkellem fuq dan il-ftehim u mbagħad Bejdri Ndelija li l-isptarijiet inġibu lura. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Prim Ministru ma jridx li l-poplu jkun jaf min wettaq l-akbar frodi fl-istorja tal-pajjiż. Bernard Grech tenna li l-Oppożizzjoni se żżomm responsabbli lil dawk kollha li serqu s-saħħa lil Maltin. Qal li l-poplu jistenna li l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija jaġixxu minnu fih mingħajr ma jħarsu lejn wiċċ ħadd biex issir ġustizzja għax qal li l-poplu Malti għandu dritt jieħu lura l-400 miljun euro. Dr. Grech qal li llum hu evidenti li l-Partit Nazzjonalista biss u l-unika tarka li baqalu l-ħaddiem. Qal li min-naħa l-oħra il-Gvern hu mitluf fuq il-problemi li ħoloqu stess nesa lil ħaddiem u falla milli jindirizza l-pjaga tal-għoli tal-ħajja. Kompla jgħid li hu l-Partit Nazzjonalista li bid-dialogu ma' kulħadd bena soluzzjonijiet ewlenin fosthom li titneħħa it-taxxa minn fuq iż-żieda tal-għoli tal-ħajja u jingħataw tax credits lil min iħaddem biex ma jkollux għal xi jgħaddi ż-żidiet li jagħti fil-pagi fuq il-konsumatur billi jolli l-prezzijiet. Dwar l-ambjent qal li minflok li joħloq aktar spazji ġodda miftuħa l poplu, il-Gvern qed jagħti art pubblika biex ma tibqax pubblika iżda timbena. Żied li minn barra li hu jum il-ħaddiem l-ewwel ta' Mejju jaħbad ukoll l-20 anniversarju minn Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea. Il-Kap Nazzjonalista qal li fejn ħadd ieħor jipprova jsikket u jiċċensura lill-Oppożizzjoni ikun il-poplu li jagħti vuċi fejn qal li ħadd ieħor uża l-mezzi biex issikket affarijiet bħall-iskandlu tal-benefiċċji soċjali, lob bil-voti fis-siġġiewi fejn postijiet vojta għandhom 100 familja reġistrata. L-attività politika tal-Partit Nazzjonalista ġiet indirizzata wkoll mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li għamlet l-aħħar diskors qabel dak tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Indirizzaw l-attività wkoll is-7 kandidati l-oħra tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.